L-emendi dwar l-ambjent li l-Partit Nazzjonalista propona l-Kostituzzjoni sabu l-oġġezzjonijiet mill-aktar ħorox minn diversi għaqdiet li jindikaw li dawn għandhom lan li eliminaw minn pajjiżna tradizzjonijiet tal-kaċċa u l-insib. Fost l-oħrajn, il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK qalet li l-emendi huma għodda inaċċettabbli fidejn l-estremisti biex jinqataw dawn id-delizzi, tradizzjonijiet u prattiċi oħrajn Maltin. Fil-fatt l-FKNK qalet li mhumiex biss il-kaċċa u l-insib li issa huma medda b'dak li propost mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista, iżda semmiet anke l-lob tan-nar, is-sajt rikreattiv, l-off-roading u l-festi fl-irħula u l-bliet. Dan għax qalet li jekk xi ħadd iħoss li delizzju minn dawn imsemmija qed jiġħadlu dritt fundamentali tiegħu għall-ambjent san, ikun jista' jmur il-qorti u jitlob li dak id-delizzju jinqata'. L-FKNK fakret li xi ħaġa simili kienet seħħet bejn l-2009 u l-2011 meta l-Qorti Ewropea kienet qatet il-kaċċa fir-rebbieħ f'Malta sakemm inqatet il-kawża mill-Kummissjoni Ewropea kontra pajjiżna. Għalhekk il-Federazzjoni fissret l-emendi proposti mid-Deputat Nazzjonalista Darin Karabot bħala riġi drakonjana li m'għandix post f'demokrazija ċivili. Sostniet li dan it-tibdil jista' jintlaqa biss minn dawk il-gruppi u individwi estremisti biex jilħqu xi skop tagħhom li diġà ma rnexxilhom jilħquh bil-mezzi legali u demokratiċi disponibbli. Sadattant, l-Għaqda Kaċċaturi San Umbertu wkoll qalet li kemm il-darba drittijiet ambjentali għandhom jiġu rikonoxxuti fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, allura għandhom iqisu b'mod indaqs id-dritt ta' prattiċi tradizzjonali u regolati tal-kaċċa u l-insib. Waqt li kritikat il-proposta tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista f'dan ir-rigward, l-Għaqda qalet li l-kaċċaturi u n-nassaba mhumiex edewwa tal-ambjent, iżda kustodja attivi tiegħu. Għaldaqstant, qalet li kull protezzjoni kostituzzjonali m'għandix tintuża bħala arma biex jitwarbu dawn it-tradizzjonijiet. Il-Federazzjoni Sportiva tal-Isparar esprimiet ukoll tħassib serju fuq il-proposta tal-Oppożizzjoni li tippermetti talbiet frivoli jew malizzjużi u jinfassla b'tali mod wiesa' li tista' toħloq inċertezza serja għall-isport u attivitajiet rikreattivi simili. Il-possibilità li qrati jimponu miżuri interim tista' twassal għal sospensjonijiet f'daqqa ta' taħriġ u kompetizzjonijiet mingħajr rimedju prattiku għal dawk affettwati. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA wkoll esprimiet ħassib serju tagħha dwar l-emenda kostituzzjonali tal-Oppożizzjoni fejn qalet li din tresqet mingħajr ebda forma ta' konsultazzjoni pubblika. Fi stqarrija l-MDA qalet li kienet tistenna li partit li konsistentement jattakka lil gvern għan nuqqas ta' konsultazzjoni iżomm l-istess standard meta jipproponi inizjattiva tiegħu. L-Assoċjazzjoni saħqet li dan in-nuqqas jimmina l-kontenut tal-emenda li għandha impatt dirett fuq is-sistema tal-ippjanar u tqajjem dubji serji dwar it-tentattiv tal-Oppożizzjoni li tneħħi l-mandat tal-Awtorità tal-Ippjanar u titrasferixxi l-proċess f'idejn il-qrati.